Bħal ta' qablu il-Prim Ministru Robert Abela jidher li qed juża s-sistema ta' trial and error, jitfa' proposta jara tintlaqax jew le u jekk le jagħmel U-turn. Hekk għamel fil-kariga li fl-aħħar jiem tal-ex Ministru Konrad Mizzi bħala l-kap tad-delegazzjoni Maltija fl-OSCE, kif ukoll meta rtira l-konsulenza tal-Awtorità tat-Turiżmu. Għax fil-waqt li kien il-Gvern Laburista li nomina lil Konrad Mizzi f'dawn iż-żewġ karigi, fosthom bil-konsulenza fl-MTA li tagħha kien se jitħallas 80,000 euro, dawn irtirhom hekk kif rar reazzjoni negattiva tal-poplu. U konferma dan meta mistoqsi minn Net News anke fid-dawl tal-passat politiku ta' Konrad Mizzi li sal-lum għadu deputat laburista u parti mill-grupp parlamentari. Meta tqis il-CV ħanajdulek politika ta' Konrad Mizzi, kellek bżonn reazzjoni pubblika? Il-proposta ġiet irtirata u ġiet irtirata immedjatament. L-oppożizzjoni qed tikkritika din l-attitudni tal-Prim Ministru Abela li sa mill-ewwel diskors tiegħu meta rebaħ il-ġlieda leadership tal-Labor iddikjara li lest ikompli fuq il-passi tal-predeċessur tiegħu tant li wieħed kontinwità għal politika ta' Joseph Muscat.